Parti kbira mill-proġett tal-Baċir numru 1 f'Bormla huwa lest. Minkejja li fadal xi xogħol ta' tisbieħ, ix-xatt issa huwa miftuħ għall-pubbliku. F'konferenza tal-aħbarijiet f'Bormla l-Ministru għat-Trasport u l-Infrastruttura Joe Mizzi saħaq li f'dawn l-aħħar xhur sar ħafna progress fix-xogħlijiet grazzi għall-Gvern preżenti li qed jieħu dan il-proġett bis-serjetà. Fil-fatt hekk kif inħatar fil-kariga tiegħu il-Ministru Mizzi mill-ewwel beda jaħdem sabiex dan il-proġett jitlesta mingħajr telf ta' żmien u biex ma jintilfux fondi Ewropej. Kulħadd tal-partit tiegħu mhux tal-li wasalna on target tal-proġett tal-li irnexxielna ma nitilfux daw il-fondi tal-Unjoni Ewropea. Allura hija xi ħaġa li ta' min japprezza u ningrazzja kulħadd tal-għajnuna li taw. Mizzi qal il-proġett tkabbar kważi bid-doppju. Fil-fatt żied jgħid li beda xi xogħol infrastrutturali ta' pavimentar, kif ukoll sistema ġdida tal-arar permezz ta' konnessjoni mal-ġibjun ta' Santalina bilan li issa ġonna ġodda. Barra minn hekk ġie rrestawrat il-ġibjun li se jintuża t-tisqija u sar restawr tal-ħitan ta' mal-ġibjun. Is-Sindku ta' Bormla Alison Zerafa uriet l-apprezzament tagħha f'isem il-Bormliżi għall-impenn li qed juri dan il-Gvern. Nirringrazzja lil dawk kollha involuti, it-tim, il-Ministru u t-tim tiegħu ta' dan ir-rigal sabiħ. Preżenti għal din il-konferenza tal-aħbarijiet kien hemm ukoll iċ-Chairman tal-Korporazzjoni għar-Riġenerazzjoni tal-Port il-Kbir, Stefan Zrinzot Soppardi.